Xi sħana hux. Għandi abtit nixrob litru ilma. Aħjar nimla l-fliexkun unpoġġeħ fil-friġġ biex meta tiġi l-mama issibu kisa. Ħaj tfal, kif intom? Intsew, għax qatt ma jibda kaċ. L-ilma hu neċessarju biex ngħixu. Bniedem adult jixrob medja ta' 2 litri kuljum. Iżda dan mhux dejjem ikun ilma, għax nixorbu niklu affarijiet oħra wkoll ikun fihom l-ilma. Nużaw l-ilma anka biex insajru. Nużaw l-ilma meta nsajru xi soppa jew brodu, u anke meta nagħmlu l-aġin, ir-ross, il-patata u ħaxix ieħor. Il-mama tuża l-ilma anki meta tagħmel l-aġina. Għalkemm forsi jidher ħafna, fil-fatt l-ilma li nużaw biex nixorbu u niklu u ftit ħafna meta komparat ma l-ilma li nużaw għal użi oħra fid-dar. Bħala medja nużaw madwar 5 litri kull wieħed. Trid tuffiħa? Jinsa naħsel tuffiħa. Trid naħsillek waħda? Ħafna mill-ilma li nużaw fil-kċina imur fil-ħassil tal-ikel li nkunu qed nippreparaw biex nieklu, jew l-oġġetti bħal borom jew xi taġin li nużaw biex insajru. Minflok taħsel tuffiħa taħt il-vitt tal-ilma bl-ilma nieżel li jmur fid-drejn, imla skutella bl-ilma u waħsel aktar minn tuffiħa waħda f'daqqa. Taħli anqas ilma, ikollok il-frott maħsul lest tal-aktar tard. L-ilma fl-iskutella tista' tużaha għal xi ħaġa oħra. Nista' nużah biex insaq il-pjanti fil-bitħa. Ups, żelquli daqs kemm huma kisħin. Itfaħħhom fis-sink ħalli ma tħammitx. Aħseb ftit, jekk se titfaħħhom fis-sink se jdubu u jmorru fid-drejn. Dak ilma tajjeb. X'tistgħu tagħmlu sabiex ma taħluħx? Nista' npoġġihom fl-iskutella tal-kelb. Idubu hemm u l-kelb ikollu ilma frisk. Proset, dak ilma nadif li minflok taħlih billi titfgħu fid-drejn tista' tagħtih l-annimali u ssaq il-pjanti bih. Ilma ieħor li tistgħu ssaqqu l-pjanti bih u dak li fih tallu l-ħaxix jew l-aġin. Importanti li tħalluh jibred sew. Imma ma jkunx ilma ċar. Veru, dak ilma użat, iżda mhux ilma maħmuġ. Fil-fatt, dak l-ilma jkun fih nutrienti li huma tajba l-pjanti. Issa ngħidilha lill-mama għax dik battal il-borma fis-sink qabel ma taħsel il-platti. Laqet issemmi l-ħasil tal-platti. Tafu tgħiduli kif l-aħjar taħslu l-platti? Aħna għandna dishwasher biex naħsu l-platti. Dishwasher juża madwar 6 litri ilma meta tużah bil-programm l-aktar effiċjenti. Bid-dishwasher, jekk se taħsel platt wieħed, se tuża 6 litri. Iżda anke jekk timlih bil-platti kollha li tkun użajtu, xorta 6 litri se tuża, allura jgħiduli. X'jaqbel li tagħmlu? Jaqbel li meta nużaw id-dishwasher nimluh kollu. Naħslu aktar platti binqas ilma. Iżda xi drabi ikonna ftit platti u l-mama taħsilhom bidejha. Jekk taħslu l-platti bidejkom, tħallux il-vit miftuħ il-ħin kollu. L-ewwel użaw scraper sabiex tarmu kull fdal tal-ikel fil-borża tal-iskart organiku. Jekk għandkom żewġ sinkijiet ma' ġenb xulxin, poġġu ftit ilma bis-sapun f'wieħed u ftit ilma ċar fl-ieħor. Aħslu l-platti f'tas-sapun u laħalħu fis-sink bl-ilma ċar. U jekk ikollok sink wieħed? Li tista' tagħmelu li tibda banqas ilma sabiex taħseb ftit platti jew tazzi u poġġihom fil-ġenb. Imbagħad iftaħ l-ilma baxx ħafna, laħlaħhom. L-ilma niżel bil-mod ikompli jimla s-sink biex wara tkun tista' taħsel xi borma jew taġen. X'jiġifieri tiftaħ l-ilma bil-mod? Ħafna nies jużaw l-ilma mingħajr ma jkunu jafu kemm fil-fatt qed jużaw ilma. Biex inkunu effiċjenti fl-użu tal-ilma, jridu nkunu nafu kemm qed nużaw ilma u dan billi nkejlu r-rata ta' kemm l-ilma jkun ħireġ fil-vit, doċċa jew pajp. Kif? Kull m'għandek bżonnu fl-ixkun jew buqar li jessa litru u arloġġ. Tista' tuża l-mobile jekk trid. Poġġi l-buqar taħt il-vit u iftaħ l-ilma. Żomm il-ħin biex tara kemm idum sabiex jintela. Ir-rata ta' kemm aħna effiċjenti fl-użu tal-ilma titkejjel f'litri kull minuta. Issa hawnhekk għandna bżonn ftit matematika. Ara kemm domt biex imlejt litru ilma fil-buqar. Ejja ngħidu domt 10 sekondi. F'minuta hemm 60 sekonda. Allura f'60 sekonda jew minuta int tista' timla 6 litri. 6 litri kull minuta. Madwar 6 litri kull minuta hija l-medja tal-ilma li joħroġ mill-vit, però mhux l-aktar rata effiċjenti. Jekk in-numru ta' litri fil-minuta u 7 jew aktar ifisser li r-rata ta' użu tal-ilma tal-vit li qiegħed tuża mhix effiċjenti. Mill-banda l-oħra, jekk ir-rata tal-użu tal-ilma hi taħt il-5, mela l-użu tal-ilma hu effiċjenti. Aktar ma jkun baxx in-numru, aktar il-vit ikun effiċjenti. Issa nibda nċekkja l-vitien. Fil-bitħa, fil-kamra tal-banju. L-aħjar mezz biex tkun effiċjenti hu li l-vit tiftħu biss kemm għandek bżonn u meta għandek bżonn biex taħsel idejk la għandek bżonn tiftaħ il-vit kollu u lanqas tħalli l-ilma nieżel. Tkun l-aktar effiċjenti meta tagħlaq il-vit. Dan l-ilma fil-buqar tajjeb biex insajru l-aġin bih. U wara nsaqqu l-pjanti. Tajjeb ħafna, qed nisma' l-papa se jibda jaħsel il-karozza. Ċaw tfal!
Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.